Fl-aħħar sigħat f'pajjiżna tilfu ħajjithom żewġ tirġiel oħra bil-COVID-19, wieħed ta' 69 sena u ieħor ta' 71 sena. Biex issa, it-total ta' mwiet mill-bidu tal-pandemija tela għal 394 persuna. Matul il-jum tal-ħamis tħabbru 52 każ ġdid ta' COVID-19, filwaqt li fiequ 146 persuna oħra. B'hekk il-każi attivi bħalissa huma ta' 740. Fis-56 ġimgħa tal-pandemija, pajjiżna ra 370 każ pożittiv ġdid, filwaqt li rajna 14-il persuna li tilfu ħajjithom, 4 inqas mill-ġimgħa ta' qabel. Waqt l-aġġornament ta' kull ġimgħa li jitwassal mill-Professur Charmaine Gauci, intqal li huma ftit dawk l-anzjani li għandhom il-fuq minn 80 sena li diġà tlaqmu u qed jirriżultaw pożittivi għal COVID jew qed jiġu rikoverati fl-isptarijiet. Dan jindika li l-vaċċin qed ikun effettiv. Għalkemm is-Supretendent insistiet li l-vaċċin waħdu mhux biżżejjed, irridu nibqgħu inżommu mar-restrizzjonijiet. B'kollox, 6 persuni tilfu ħajjithom f'pajjiżna wara li ħadu iż-żewġ dożi. 3 minnhom ittestjaw pożittivi fl-istess żmien li fih ħadu t-tilqima. Filwaqt li 3 oħra ttestjaw pożittivi 14 il-ġurnata wara li ħadu iż-żewġ dożi. U kien hawn il-Professur Gauci qalet li l-vaċċin ma jagħtix garanzija 100% li wieħed ikun sigur mill-COVID-19. Sibna li kien hemm 6 persuni li mietu li wara li ħadu it-tieni doża. Bħalissa qed jitlaqmu anzjani ta' bejn is-60 u d-79 sena. Madankollu, il-Professur Gauci ħeġġed biex ħadd ma jinjora l-miżuri li hemm fis-seħħ filwaqt li tibqa' tintlibes il-maskra protettiva u kulħadd għandu jibqa' juża s-sanitizers. Huwa importanti ħafna li kulħadd jibqa' jsegwi dan il-miżuri. Il-kbir għadu m'għaddix, importanti li qatt għandna trasmissjoni fil-komunità tagħna. Il-Professur Gauci ma tax numri meta saritilha domanda dwar kemm fadal anzjani l fuq minn 70 sena li għad iridu jitlaqmu. L-età medja f'pajjiżna ta' dawk li ttestjaw pożittivi issa hi dik ta' 39 sena. Dan fil-waqt li l-età medja tal-vittmi niżel għal 75 sena. Il-varjant Ingliż u l-iktar tip tal-COVID-19 li bħalissa qed jaffettwa lil pajjiżna. Il-maġġor parti tal-każijiet pożittivi li qed ikollna bħalma rajna 76% tal-każijiet pożittivi dan l-aħħar kienu ġejjin min-naħa tal-varjant. U bekk inti tara li l-varjant qiegħed ikun il-kaġun tal-maġġor parti tal-każijiet. Dwar it-tneħħija tar-restrizzjonijiet kollha biex pajjiżna jerġa' jirritorna lura n-normalità, jidher li għad m'hemmx ċertezza dwar meta se jsir dan il-pass, hekk kif l-ebda informazzjoni ma ngħatat minkejja li saru diversi mistoqsijiet dwar dan lill-Professur Gauci.